Rapport li kien sar f'Settembru tal-2021 u li kien ippreżentat fil-Parlament din il-ġimgħa juri b'mod ċar li l-Gvern kien ilu kważi sentejn jaf li l-kundizzjonijiet tad-dar tal-anzjani ta' Bormla ma kinux xierqa u dan għad-detriment tas-saħħa tal-anzjani u anke tal-ħaddiema li jaħdmu f'din id-dar. Fil-fatt, il-perit Stephen Boħaġar f'dan ir-rapport qal li l-konkos ta' din ir-residenza li nbniet fl-1997 kien ikklassifikat li ma jilħaqx l-standards rikjesti. Il-perit aċċenna li l-iktar tħassib kien fuq il-livell ta' saħħa li kellu l-konkrit, fejn f'ċerti partijiet tal-binja is-saħħa tal-konkrit kienet iktar dgħajfa minn partijiet oħra. Il-kumpanija Terracor Limited kienet ġiet ikkummissjonata biex twettaq testijiet tal-konkrit f'diversi kallariji li jinsabu f'din il-binja u żewġ kampjuni li ttieħdu uraw li ma rreżistux it-test f'waqt il-bqija tar-riżultati indikaw li ma kinux aċċettabbli. Id-Deputat Nazzjonalista Paula Mifsud Bonnici spjegat kif is-Social Care Standards Authority li issa qed tgħid li din id-dar għandha titwaqqa kienet ħarġet ċertifikat li juri li din il-binja hija up to standard li ma ċertifikat huwa validu sa Jannar tas-sena d-dieħla. Dan kollu juri kemm il-Gvern ta' Robert Abela minkejja kien ilu sentejn jaf li ċerti partijiet minn din il-binja ma kinux skont l-standards rikjesti xorta ħalla l-affarijiet għaddejjin, mhux tal-li hekk tal-li ħareġ ċertifikat li wara li d-dar hija up to standards sas-sena d-dieħla. Mistoqsim id-Deputat Paula Mifsud Bonnici jekk il-Gvern u se jkun qed jagħmel xogħlijiet f'nofs il-binja jew inkella fil-binja kollha, il-Ministru tal-Anzjani Ġottjana Bela fil-Parlament ma ta' ebda tweġiba. Iżda jekk wieħed jara l-applikazzjoni għal permess tal-bini jinduna li se tkun qed titwaqqa biss parti minn din il-binja u mhux kollha. It-tħassib tal-anzjani residenti f'din id-dar u taqraba tagħhom huwa għaliex dawn l-anzjani se jkunu rilokati fi djar oħra meta faċilment jistgħu jitpoġġew fil-parti l-oħra tad-dar tal-anzjani fejn mhux se jsiru xogħlijiet bħalma sar fid-dar tal-anzjani tal-Furjana, residenza fejn qed issir rinnovazzjoni iżda l-anzjani inżammew fiha.